Ninsab maħsuda hekk kif jien ma kontx biss ħabiba sew ta' Shannon, iżda anke tal-eks maħbub tagħha. Kont nafhom sew u ma nistax nemmen kif għamlilha hekk. Hekk qalet ħabiba tal-Olandiża Shannon Mac, it-tfajla ta' 30 sena li nqatlet ftit tal-jiem ilu mill-eks maħbub tagħha fejn instabet il-ġimgħa filgħodu maqtula b'diversi daqqiet ta' sikkina fonqa u mixħuta bejn żewġ karozzi f'Santa Venera. Fadal biss fjura ħamra, oħra vjola u oħra safra fuq ix-xena tad-delitt li jfakru l-memorja ta' Shannon. Fjuri li tpoġġew minn żewġ tieħbieb tagħha bħala sinifikat fejn qattaw mumenti ta' silenzju propju hemm bħala sinjal ta' rispett. Meqjusa bħala tfajla avventuruża u t-tfajla lesta biex tiskopri d-dinja, Mr. Shannon, Frank, spjega f'intervista ma' The Telegraph kif bintu dejjem kienet tfittex aktar mill-ħajja u kif ta' 21 sena kienet marret tistudja fl-Afrika ta' Isfel u saħansitra għexet l-Amerika. Spjega kif bintu kienet ilha snin tgħix f'Malta u dejjem rat kif għamlet biex tgħin il-qrabata u l-isħaba meta jżuru l-Gżejjer Maltin. Qal li Shannon kienet kuntenta ħafna f'pajjiżna hekk kif Malta hawn ħafna opportunitajiet biex timxi l qudiem. Minkejja li kienet ferħana f'Malta, oħt Shannon Danique spjegat kif oħta kellha ħsieb biex madwar sena oħra titlaq mill-pajjiż u tfittex sfida oħra f'pajjiż ieħor bħal Spanja jew il-Portugal. Spjegat kif oħta kienet toġoba l-kultura mediterranja u li minkejja ma kienx taf issajjar kienet tħobb żaqqa. Danique semmit ukoll kif tmur fejn tmur, oħta dejjem kellha fi ħsiebha biex tieħu lill-kelba tagħha magħha, hekk kif kellha mħabba kbira l-annimali u żgur ma kienx se tabbanduna kif ġiepu laħaq. Shannon kienet tagħmel parti mill-komunità Olandiża f'Malta u kienet ukoll membru fl-Assoċjazzjoni taż-Żgħażagħ Olandiżi f'Malta, fejn flimkien ma' seħeba Tim Jacobs, Shannon kienet torganizza attivitajiet immirati għall-komunità Olandiża f'Malta. Intant, il-komunità Olandiża qed tippjana biex tagħmel protesta silenzjuża sabiex jikkommemoraw il-memorja ta' ħabiba tal-qalb. Fl-intervista, Mr. Shannon spjega kif issa l-familja se tibqa' tiftakar fil-mumenti sbieħ, kif qed jistennew fuq ix-xwieg li l-katavru tagħha jiġi rilaxxat għad-difna sabiex tirritorna ma' familta lejn art twelida u tingħata l-aħħar tislima kif jixirqilha. Intant, l-eks maħbub tagħha l-Olandiż Jelle Riepma ta' 22 sena qed jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti l-għada tas-sejba makabra tal-katavru ta' Shannon fejn qed jiġi mixli bil-qtil tagħha.